La darba du ma nstabx qbil bejn il-gvern u s-sidin tal-pompi tal-petrol, il-GRTU se tkun qed tlaqqa l-membri tagħha u ma teskludix li ssejjaħ xi azzjonijiet la darba l-membri huma mdejqin bis-sitwazzjoni. Dan iddikjaratu Abigail Mamo, il-kap eżekuttiv tal-GRTU, f'intervent telefoniku waqt il-programm Net AM, il-Breakfast Show ta' Net Television. Itat l-aħħar aġġornamenti dwar din is-sitwazzjoni wara l-laqgħa li kellhom mal-gvern l-erba'. Iltqajna l-bieraħ mal-gvern u ma nsabx qbil. Issa mbagħad ħriġna sqarrija aħna u għalin qegħdina li ħanatu sal-aħħar ta' din il-ġimgħa, wara l-aħħar ta' din il-ġimgħa jekk jibqa' ma jinstabx qbil, ħankun qegħdin ngħidu laqgħa ġenerali għall-membri. U wara laqgħa ġenerali ovvjament ma teskludux li jista' jkun hemm xi azzjonijiet min-naħa tal-membri tagħkom mhux hekk. Mamo spjegat li s-sidin tal-pompi tal-petrol huma negozji daqskemm ċittadini u minkejja li jenna nisimgħu blaqwa żmien u ċar li għal ċertu setturi l-affarijiet huma diffiċli. Dan fid-dawl tal-fatt li s-sidin tal-pompi tal-petrol jingħataw l-aħħar żieda fl-2011 fi żmien gvern nazzjonalista, filwaqt li mal-gvern laburista id-diskussjonijiet ilhom għaddejjin mill-2014. Il-kap eżekuttiv tal-GRTU qalet li wara dawn is-snin wasal iż-żmien li s-sidin tal-pompi tal-petrol jagħmlu r-rinnovazzjoni meħtieġa u għalhekk ma fadal żmien biex nibqgħu inkaxkru saqajna. Tenniet li dak li għandu jsir issa għax dawn is-sidin ma jistgħux jibqgħu jistennew. Iż-żmien li dawn iridu jagħmlu refurbishment li jiswa ħafna flus issa wasal u m'hemmx iktar ċans biex nitratenu u nilabu bil-klim, issa li għandu jisir irid isir issa għax inkella ħajkun sar twist u l-membri ma jistgħux jistennew iktar. Abigail Mamo spjegat li t-talbiet tal-GRTU qed isiru wara studju serju li sar minn awditur mqabba tal-apposta bekk ikun ċar li t-talbiet qed isiru serjament u għalhekk li l-GRTU qed tippretendi li dawn it-talbiet jittieħdu bis-serjetà.